Tkompli l-ħidma konsultattiva tal-Partit Nazzjonalista din kif it-tlieta wara nofsinhar saret laqgħa mal-Malta Institute of Management. Matul din il-laqgħa semmew diversi punti importanti fosthom it-tħassib li fuħud mis-setturi il-kwalità għadha assenti, partikolarment fis-settur tal-catering, tal-kostruzzjoni kif ukoll l-accounting. Tkellmu wkoll dwar il-bżonn tal-innovazzjoni fejn saħħu fuq l-importanza li din ma titħallix biss fl-aspett diġitali. F'kummenti ma' Net News il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech tkellem fuq l-importanza li jsiru diskussjonijiet bħal dawn fil-waqt li tkellem dwar uħud mit-temi li ġew diskussi matul din il-laqgħa fosthom l-inflazzjoni. Bla dubju, tkellimna dwar l-ekonomija, dwar l-inflazzjoni, tkellimna wkoll dwar ir-rikonoxximent ta' managers ukoll illi mhux neċessarjament ikollhom il-kwalifiki anke minħabba l-età tagħhom ma kienx hemm forsi fi żmienhom anke il-korsijiet available biex propju jsiru managers, imma li żgur huma nies kapaċi u nies illi il-pajjiż illum għandu bżonn minkejja illi jista' jkun għandhom età kbira, anzi anke minħabba li għandhom età sostanzjali għandhom aktar ukoll esperjenza. Apparti minn hekk Bernard Grech tkellem ukoll fuq il-ħtieġa li jinbidel il-mudell ekonomiku ta' pajjiżna sabiex titjib il-kwalità tal-ħajja fil-waqt li jkollna standards għolin. Tkellimna dwar l-importanza li f'dal pajjiż nifhmu verament xi tfisser il-kwalità li rridu mmorru għaliha, mhux nitkellmu biss dwar kwalità ma nibqgħu dwar f'ekonomija u f'mentalità ta' kwantità, imma wkoll tkellimna fuq il-bżonn illi pajjiżna jifhem li hemm bżonn bidla fil-mentalità. Il-bidla fejn aħna mmorru verament tal-tranzizzjoni biex il-pajjiż tagħna, il-poplu tagħna jkompli jaħdem favur ħajja illi jkollha standards tajbin, allura il-kwalità wkoll anke f'dak ir-rispett. Min-naħa tiegħu Omar Vella li kienet jirrappreżenta l-Malta Institute of Management qal li kienet laqgħa pożittiva ħafna fejn fost l-oħrajn tkellem fuq il-fatt li pajjiżna għandu jaġixxi minnu fih dan kif l-edukazzjoni dejjem qed tevolvi. Tkellimna dwar il-possibilità fejn l-edukazzjoni llum aktar minn qatt qabel qiegħda tikber fejn jidħol primarjament reskilling u upskilling u rwol li l-Institute of Management għandha f'dan is-settur partikolari. Tkellimna dwar l-importanza illi nindirizzawha illum qabel għada għal raġuni li l-ekonomija tagħna sejra fejn sejra u l-inflazzjoni mhijiex qed tagħtina nifs biex aħna nistennew imma rridu naġixxu. Preżenti għal din il-laqgħa flimkien mal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech kien hemm id-deputati Jerome Caruana Cilja, Ivan Bartolo u Justin Xkembri, kif ukoll rappreżentant mill-Forum Professjonisti Martin Musumeci.